مرحبا أطفال، qed taraw dan il-ġeru l-iswed. Kemmu ħelu! Laqqas taqtaw minn kemm l-avventura għadda dan il-ġeru l-iswed. Għalhekk isimgħuhom. Il-ġeru l-iswed u l-kelb feroċi, storja miktuba minn Marisa Bellebejjer. Instemaw jinħorba tiġriwi bajnejhom magħluqin fi skitta bil-lejl f'April. Wieħed minn dawk il-ġriewi kien iswed kollu b'teba' bajda żgħira f'nofs idru, qisu supereroj. Garred żaqhom bil-ġuħ, il-koll flimkien ħarġu jfittxu xi jieklu. Klik klak, klik klak, instemaw jagħmlu difrehom kif bdew jaħbtu mal-konkrit. Reġa' tfakkrithom żaqhom bil-ġuħ, dak il-ħin anke bajtra kollha xewk kienet tikkuntenthom. Baw baw baw! Nebħu żewġ tiklib kbar minn fuq van. Baw baw baw! Nebaħ lura l-ġeru l-iswed u qabad jiġri daqs sajjetta wara l-van. Baw baw baw! Nebħu l-ħutu l-ġriewi imdejqin kif rawh sejjer il-bogħod u għadant mar il-bogħod li ma semaħħomx. Vrum vrum għamel il-van, il-ġeru l-iswed bil-sunu barra prova jilħqu. Il-van kien jaġġel iktar mill-ġeru u rebaħlu u għaddih u iktar ma raħx. Sider il-ġeru beda tela l-fuq u l-isfel tant kan beda jonfoħ biqtuħ ta' nifs. Ħares madwaru u nduna li kien il-bogħod mid-dar. Niżżel rasu l-isfel bidwejjaq kif għaraf li tilef lil-ħutu u lil daru. Issa nfittex triqti lura lejn id-dar. Tit tap tit instema l-qtar tax-xita mal-karozzi jipparkjati bil-pili mxarja fasra u ċċaffjat sabten taħt gallerija. Ix-xita waqfet. Reġa' tgarred żaq il-ġeru bil-ġuħ. Beda jferfer demmu bil-ferħ kif il-viċin ra kontenitur tal-iskart imwaqqab xi ftalijiet ta' l-ikel fih. Il-ġeru beda jilaq xufteħ meta rab ġejjex tal-laħam, patata u loqom tal-ħubż. Sema minn warah. Inkiss il-ġeru dawwar rasu u ra kelb feroċi ta' daqs kbir. Doq dak l-ikel u brasek id-dowr, qallu blerra. Reġa' tgarred żaq il-ġeru bil-ġuħ. Il-ġeru b'demmu mniżżel ħataf biċċa laħam u telaq jiġri għalkemm kien ħadu għajjim mejjed. Għajjat il-ġeru kif il-kelb feroċi laħqu u ħataflu għamel l-ilma kif karozza saqet fuq qadira ilma. Il-kelb feroċi bil-qata ħallilu idu u telaq jiġri l-bogħod imxarrab qasra. Lik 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 għamel sin il-ġeru kif beda jilaq il-ferita. Għal darb'oħra reġa' tagħmlet żaqqu. Itzappab reġa' lura lejn l-ikel u kuntent se jtir belaw. Mimli enerġija itzappab reġa' pprova jsib triqtu lura d-dar. Povru ġeru ma sabix lill-familja tiegħu. Kien jistenna għajjat tat-tfal fil-kampanja waqt li jilagħbu bil-ballun. Il-ġeru l-iswed kien iferfer demmu u jmur jixxuttja l-ballun. Kemm hu ħelu dan il-kelb! Kienu jiggustawh it-tfal. Bil-moħħbi ta' ommhom u missierhom sabiex ma jwidbuhomx kienu jagħtuh xi biċċa ħobż jew slice pizza. Il-ġeru kien jilaq xufteħ u jilaq lilhom bil-sin mimli bżieq biex jirringrazzjahom. Ħanġibuh id-dar jekk jogħġbok, żgur nieħdu ħsiebu. Sema kemm il-darba li t-tfal jitkarbu waqt li hu kien iħares b'għajnejn tal-ħniena. Bumm! Kienu jagħmlu il-bibien tal-karozzi waqt li kienu jgħabbu u jħalluh warajhom fost il-biki tad-dispjaċir tat-tfal li ħajħalluh hemm.
Is-sħana ta' wissu kienet jibsa għall-ġeru. Il-ġeru kien isib xi rokna għaddel iż-żurrieq bil-sienu barra. Rota għaddiet minn ħdejh qisha rieħ. Instema' jagħmel il-kelb b'nifsu maqtugħ waqt li kien qed jiġri wara ż-żagħżugħ li kien qed isuq ir-rota. Iż-żagħżugħ li kien jismu Justin bl-ansjetà qabad isuq b'veloċità akbar. Irnexxieli ngħaddih, ħaseb iż-żagħżugħ wara li saq kilometru. Oh, qal Justin kif ra lil ġeru ftit il-bogħod, iserreb għajjin mejjed. Lik, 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 instema' jagħmel il-kelb waqt li kien qed jilaq bil-qalb l-ilma li qasam iż-żagħżugħ miegħu. Il-ġeru laq ħalqu mill-ilma jqattar. Ferfer demmu u poġġa idu fuq ir-rota bit-tama li jwaqqaf lil Justin milli jaqdef. Drin, drin, daq il-mowbajl tal-mara ta' Justin. Mija, xi tajt jekk nadottaw ġeru abbandunat. Kieku taf kemm hu ħelu. Fil-każ tiġi għalih bil-karozza. Maqmulx tolqtu xi karozza. Vrum, vrum. U ftit wara Mija kienet issiġġiewi. Il-kelb ferfer demmu kif ra u bih ġaru tela jiġri fil-karozza. Dan il-ġeru jkun jismu Skalpel bħar-rota, qal Justin. Il-ġeru ferfer demmu biex jurihom li jogħġbu ismu. Ftit wara reġa' tgarred zaqqu bil-ġuħ u għamlilhom wiċċ tal-ħniena. Fil-friġġ sabu platt tortellini milli baqa' mill-ġurnata ta' qabel. Skalpel ibbeżlaq bela dawk it-tortellini tajbin u laqqat il-platt li lanqas baqa' prova li fih kien hemm it-tortellini. Skalpel intelaq fil-gallerija iħares lejn il-veduta u immaġina futur sabiħ għalih.